Investigazzjoni mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika konkludiet li d-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burch ma kellu ebda involviment fix-xiri ta' servizzi dwar studji preliminari dwar il-possibilità ta' Malta Metro. L-investigazzjoni trattat il-ment li ressaq il-Professur Arnold Cassola f'Mejju tal-2022 u rrefera għal artiklu pubblikat minn The Shift News fejn ġie allegat li l-kumpanija Tech ipprovdiet assistenza lill-kampanja elettorali tal-Ministru Burch wara li ingħatat b'madwar €900,000 f'direct orders mill-Ministeru tiegħu. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi, qal li dokumenti li ġabar bħala provi jaqblu max-xhieda ta' Joseph Buġejja li dak iż-żmien kien chairman u kap eżekuttiv ta' Transport Malta li xied li l-kumpanija Tech intażlet minnu fuq il-parir ta' uffiċjali tal-awtorità stess u mingħajr l-ebda involviment min-naħa tal-Ministru Ian Burch. Il-Kummissarju qal li għalhekk ma jirriżultax li id-direct orders ingħataw fuq istruzzjonijiet jew bl-approvazzjoni tal-Ministru Burch. Il-Kummissarju warrab it-tieni aspett tal-ilment li talab li jiġi mistħarreġ jekk il-Ministru Burch tax informazzjoni korretta u kompleta għal domandi parlamentari li sarulu brabta mal-każ. Qal li kif ingħad diversi drabi l-uffiċċju tiegħu ma jinvestigax aspetti marbuta mal-poteri tal-Speaker tal-Parlament. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika konkluda wkoll li l-Ministru Ian Burch ma kellux konflitt ta' interess flot ta' direct orders għaliex m'hemmx indikazzjoni li kien involut fihom. Il-Kummissarju iżda kummenta li Transport Malta kissret il-liġi meta akkwistat is-servizzi tal-kumpanija Tech b'direct order minflok b'sejħa pubblika l-offerti. Fakkar li anke jekk dan kien meħtieġ ridet tintalab l-approvazzjoni tal-Ministeru għall-Finanzi jew tad-Dipartiment tal-Kuntratti li qal ma jirriżultax li saret. Il-Kummissarju ra l-fema li dan in-nuqqas m'għandux iseħħ mingħajr konsegwenzi. F'dan l-isfond huwa rrakkomanda li jiddaħħlu pieni għal dawk li jinstab huma responsabbli għal ksur tar-regoli u li l-pieni jkunu jistgħu jiġu applikati anke jekk l-entità involuta fil-ksur ma tieħux passi.